Il-programm ta' ċittadinanza b'investiment beda jopera taħt regolamenti ġodda li huma konformi ma' rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Ewropea u jagħmluh aktar sigur. B'dawn il-bidliet, l-applikanti ma jistgħux japplikaw għaċ-ċittadinanza immedjatament wara li kisbu l-istatus ta' residenti f'pajjiżna. Minflok se jitħallew japplikaw għaċ-ċittadinanza 3 snin wara li jkunu kisbu l-istatus ta' resident, b'eċċezzjoni għal dawk li għandhom investiment għoli, għas se jkunu jistgħu japplikaw minn sena wara. Barra minn hekk, issa l-Gvern se jippubblika l-ismijiet tal-applikanti kollha li jirċievu ċ-ċittadinanza Maltija, kif ukoll l-ismijiet ta' dawk li ma jingħatawx iċ-ċittadinanza. Twaqfet ukoll aġenzija ġdida bl-isem ta' Komunità Malta li se tamministra materji relatati maċ-ċittadinanza. Din se jkollha s-seta li tipprovdi informazzjoni l-awtoritajiet ikkonċernati u se twettaq monitoraġġ kontinwu tal-applikanti għall-ewwel 5 snin wara li jkunu kisbu ċittadinanza. L-aġenti wkoll huma regolati għaliex iridu jkunu professjonisti bħal avukati, accountants u konsulenti finanzjarji liċenzjati. L-aġent għandu jippreżenta ċertifikat ta' kondotta kriminali nadifa u jkun suġġett għad due diligence mill-Aġenzija. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-programm Elix Muscat spjega kif pajjiżna qed jirriforma l-liġijiet u jimplementa regolamenti li jmorru lil hinn minn dawk li jagħmlu ħafna pajjiżi Ewropej. Ejja infakru l kulħadd li kieku ma kienx għall-programm ta' ċittadinanza kif kien qabel, ma konniex inwarbu il-ġid kollu li warrabna illi għenuna ħafna waqt il-mument tal-bżonn, waqt il-pandemija. Aħna rridu li jibqa' ikollna inizjattiva simili sabiex iva nibqgħu miftuħin għall-investiment internazzjonali u nibqgħu nattiraw il-ġid lejn pajjiżna. Is-Segretarju Parlamentari saħaq li huwa biss pajjiżna li ddeċiedi lil min jagħti ċ-ċittadinanza. Aħna qed nagħmluha ċara ħafna mal-Kummissjoni Ewropea illi ċ-ċittadinanza għandha tibqa' kompetenza nazzjonali. Ġifieri aħna fuq dal-punt maħniex ħaniċċaqalbu. Min isir Malti u min le, aħna niddeċiedu kull pajjiż għandu jibqa' ikun liberu li jiddeċiedi hu min isir ċittadin ta' dak il-pajjiż.